Delegazzjoni ta' deputati tal-Partit Laburista iltaqet ma' żewġ membri parlamentari Ewropej li ġew Malta fuq inizjattiva personali biex skont huma jinvestigaw x'qed jiġri f'pajjiżna. Dan brabta mal-investigazzjonijiet marbuta mal-qtil ta' Daphne Caruana Galizia u s-saltna tad-dritt. Huma spjegaw lil Anna Gomez u lil Sven Giegold li ħafna mill-kwistjonijiet li jirreferu għalihom mhuma xejn għajr lajjiet jew nofs veritajiet. Saħu wkoll li hemm inkjesti maġisterjali għaddejjin li f'pajjiż fejn tirrenja s-saltna tad-dritt wieħed irid iħallihom jispiċċaw. Il-prijorità tagħna niddefendu l-pajjiżna f'din is-sitwazzjoni, niddefendu r-reputazzjoni ta' pajjiżna barra u se nibqgħu magħhom se nibqgħu niltaqgħu mal-MPs. Kolla li hemm bżonn biex immexxu dan qudiem. Id-deputati Laburisti spjegaw il-bidliet li saru fl-aħħar xhur biex pajjiżna jkompli jsir wieħed aktar modern u jkollu istituzzjonijiet aktar b'saħħithom bħal iskrutinju parlamentari ta' ħatrit pubbliċi u liġi ġdida dwar il-medja. Ma kinux jafu s-sistema il-proċess ġudizzjarju kif taħdem li inti tmur għand maġistrat inkwirenti u kulħadd jista' jmur għand maġistrat u dan jagħmel il-proċess. Ma kinux jafu li aħna bħala MPs tal-Partit Laburista u anke l-Gvern irridu l-maġistrat inkwirenti jagħmilhom l-inkjesti u jekk hemmx time limit, qed nilhom hemmx time limit, aħna ma nindaħlux lill-maġistratura fix-xogħol li qed jagħmlu. Ħafna affarijiet oħra li fattwalment ma kinux jafu bihom kemm imxejna l qudiem fid-demokrazija tagħna aħna spjegajnilhom li jkun hemm bżonn jerġgħu jiġu nkunu kuntenti niltaqgħu magħhom u nkomplu nispjegawlhom. Gomez u Giegold kienu akkumpanjati minn David Casa. Il-bniedem li qed imexxi l-kampanja tal-Partit Nazzjonalista kontra Malta u dejjem ikunu protagonist biex itappan isem pajjiżna. Fis-stqarrija l-Partit Laburista qal li permezz tad-deputati tiegħu serva fl-irwol ta' tarka tal-kampanji tal-ħmieġ u kien fuq quddiem nett biex bħalma dejjem jagħmel jiddefendi isem pajjiżna. Id-deputati Laburisti preżenti għall-laqgħa kienu Edward Zamit Lewis, Robert Abela, Stefan Drinzo Azzoppardi, Clayton Bartolo, Byron Camilleri u Rosjan Kutajjar.